Ir-rapport tal-Awditur Ġenerali dwar il-konċessjoni tal-isptarijiet ikkonferma l-fatti kif dejjem ippreżentahom il-Prim Ministru Roberta Bela u jxejjen l-ispinn u l-esaġerazzjonijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni u ta' dawk li jiddettaw l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Dan spjegaw bil-fatti il-Ministru Jonathan Attard u Segretarju Parlamentari Andy Ellul waqt konferenza tal-aħbarijiet li fiha enfasizzaw kif quddiem oppożizzjoni qarrieqa li darba wara l-oħra tibqa' tinjora l-fatti huwa dover tal-Gvern li jippreżenta soluzzjonijiet. Il-Ministru Jonathan Attard sema numru ta' fatti u mill-Oppożizzjoni fosthom meta qalet li sentenza tal-Qorti u l-Awditur Ġenerali qalu li l-Gvern għamel xi frodi. Il-Ministru qal li din hija gidba u fakkar kif is-sentenza hija pubblika u jista' jaqra kulħadd. Il-Ministru żied ifakkar li minkejja li s-sentenza da mhix finali, il-Gvern xorta temm il-konċessjoni ħalli isptarijiet fidejh u waqaf iħallas lil Stewart Healthcare. Il-mod kif xejna fl-aħħar snin iżda wkoll mis-sentenza l-qudiem juri kif il-Gvern qed jaġixxi fl-interess nazzjonali fejn qegħdin nieħdu l-aqwa deċiżjonijiet anke f'dak li għandu x'jaqsam ma' strateġija legali li qegħdin naddottaw u li salissa ħallit ir-riżultati tagħha. Il-Gvern jaf x'qiegħed jagħmel pass wara pass dwar din is-sitwazzjoni. Is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul li saħaq li l-attitudni estremista ta' deputati nazzjonalisti reġidar iċċara fil-Parlament. Saħaq li għal darb'oħra rajna oppożizzjoni li ma tafx tisma' li trid toħnoq id-dibattitu u li trid tfixkel in-naħa tal-Gvern milli titkellem. Hawnhekk innota kif għal kuntrarju ta' oppożizzjoni b'żewġ kapijiet li mikkapaċi tipproponi xejn, il-Gvern qed joffri soluzzjonijiet fejn hemm l-isfidi. Lilin minn l-aġir illi l-kap tal-Oppożizzjoni u wieħed minnhom Bernard Grech jixtieq ibaxxi l-livell tal-politika f'pajjiżna, aħna din in-naħa tal-Gvern maħniex ħanippermettulu anzi ħankomplu aktar iffokati biex flimkien inkomplu inwettqu l-1000 proposta li bihom in-nies tawna l-fiduċja biex indawruhom f'elf realtà u f'elf opportunità għal ġid ta' pajjiżna.